L-aħħar stħarriġ tal-istatistiku Dr. Vincent Marmara kompla joħloq aktar ġlied u disgwit intern ġdid fil-Partit Nazzjonalista. Jiġdu dan reazzjonijiet fuq il-mezzi soċjali bejn partitari nazzjonalisti viżibbilment urtati lejn it-tmexxija l-ġdida fit-tmum tad-Dar Ċentrali. Il-ħadd li għadda l-Gazzetta Torċa ppubblikat stħarriġ li jiexed żieda fil-fiduċja tal-Prim Ministru Robert Abela u l-Partit Laburista fil-konfront ta' Bernard Grech u l-partit li jmexxi. Ftit sigħat wara li l-pubbliku beda jaqra r-riżultat ta' dan l-istħarriġ, il-midja soċjali kienet miżewda b'reazzjonijiet ta' stmerrija minn partitari nazzjonalisti tal-fazzjoni tal-ex kap Adrian Delija. L-istess kap li raġuni ewlenija li xtqaċċat minn kap kienet minħabba riżultati negattivi fis-sondaġġi. Fost il-ħafna kummenti li fnew il-midja soċjali kienu ta' partitari tal-Partit Nazzjonalista jeddu li se jħallu l-vot id-dar minħabba it-tmexxija twali. Persuna partikolari qalet jien nagħmel fattija sakemm jibqgħu dawk iż-żibel il-vot id-dar jibqa'. Oħrajn fakru f'dak li ġara lill-ex kap Adrian Delija u jekk it-tmexxija twali tal-Partit Nazzjonalista hux se timxi bl-istess riga ma' Bernard Grech. Fil-fatt persuna oħra qalet tgħid ħajmorru għand il-President jerġgħu wara dan is-servej fejn hu Schiavone, b'referenza li dan id-deputat kien waħħal fil-kampjonat tal-Euro minħabba stħarriġ ħażin fis-sajf. Kumment ieħor jgħid hekk: fottewh partit hemm koċ tradituri, fil-waqt li ieħor jgħid biex il-partit jerġa' jieħu r-ruħ l-ewwel jerġa' jilħaq kap Dr. Adrian Delija u hemm xi membri jridu jwarbu minnu fih, il-bqija nibqgħu neżlin fil-qiegħ. Fuq l-istess suġġett Adrian Delija nnifsu rreaġixxa l-istħarriġ. B'kitba fuq Facebook l-ex kap tefa' ritratt tal-gazzetti qudiemu jgħid li bil-kwiet qed jaqra gazzetti. Persuna partikolari f'dan ir-ritratt qalet irridu l-bidla meta aħna għażilniha 3 snin ilu u ma rrispettawniex huma kisruh il-partit. Delija dlonk irrispondija u qalilha għandek raġun. F'kitba separata Delija saħansitra qal li għatem ħafna rabja għal min tradixxa mhux lilu imma il-vot demokratiku. Hemmhekk il-partitarji wkoll ikkummentaw. Partitarju minnhom li evidentament jissimpatizza mal-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil ċanfar lil Delija għaliex qatt ma sikket il-partitarji tiegħu li baqgħu jsejħulu kap anke wara li tela Bernard Grech. Delija dlonk wieġbu li hu jemmen fin-nies qallu hekk ukoll għax m'għandix l-arroganza li nsikket.